L-isfidi li bħalissa tiffaċċja l-Ewropa kienu s-suġġetti ewlenin diskussi fis-Summit tal-Partit Popolari Ewropew li nżamma tul il-jum fi Brussell, summit li għalih attenda l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Għas-summit kienu preżenti diversi mexxejji Ewropej ewlenin oħrajn, fosthom il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen, il-President tal-PPE u ex-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk, iċ-ċermen tal-grupp fil-Parlament Ewropew Manfred Weber u l-Kanċellier tal-Ġermanja Angela Merkel. Attendew ukoll membri oħrajn fit-tmexxija tal-PPE kif ukoll il-kapijiet tal-Gvern tal-Greċja, l-Awstrija, is-Slovakkja, il-Latvja u l-Kroazja. Fl-ewwel okkażjoni tiegħu li jiltaqa' personalment ma' dawn il-mexxejja Ewropej, Bernard Grech seta' jitkellem aktar mill-qrib magħhom wara relazzjoni b'saħħitha li bena matul ix-xhur tal-pandemija. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lil mexxejja Ewropej biex jaraw li l-pis tal-immigrazzjoni fil-Mediterran jinqasam aktar fost l-Istati membri ħalli din l-isfida ma tibqax biss f'ħoġor pajjiżi bħal Malta. Dwar il-pandemija u qal li l-Unjoni Ewropea għandha tibqa' maquda biex tara li ċ-ċittadini u n-negozji Ewropej ikunu kapaċi jqumu għall-okkażjoni u tara li ħadd ma jibqa' lura. Għandi kif attendejt l-ewwel summit tiegħi b'mod fiżiku ġewwa Brussell, l-ewwel summit tal-Partit Popolari Ewropew. Tkellimna fuq diversi temi fosthom il-COVID, l-immigrazzjoni u anke kif anke bħala familja tal-partiti Popolari Ewropew nista' naħdmu aktar flimkien għal-benefiċċji tal-Unjoni Ewropea ma wkoll għall-pajjiżi tagħna. U ftit jiem qabel il-ġimgħa li l-Unjoni Ewropea se tkun qed tiddedika favur l-enerġija sostenibbli bejn il-25 u d-29 ta' Ottubru, Bernard Grech ingħaqad mal-mexxija l-oħrajn preżenti fl-appoġġ għal missjoni li tkun żgurata provvista ta' enerġija affidabbli fl-Unjoni Ewropea kollha. Dan wara li l-Unjoni trid li jinbena suq integrat u kompetittiv tal-enerġija fil-waqt li jkunu appoġġjati sorsi ġodda ta' enerġija rinnovabbli u użu effettiv tal-enerġija li jgħinu biex jitnaqsu l-emissjonijiet serra. Sa dan it-tant qabel is-summit, Bernard Grech kellu laqgħat informali ma' diversi mexxejja Ewropej oħrajn, fosthom maċ-ċermen tal-grupp tal-PPE fil-Parlament Ewropew Manfred Weber, kif ukoll mal-Kanċellier tal-Ġermanja Angela Merkel u l-kap tal-Gvern Kroat Andrej Plenković. Għal dan is-summit il-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, mis-Segretarju Internazzjonali Rosalind Borch Knight u mill-Viċi President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola.